Il-karriera tal-Bugi kif inhu magħruf ma' ħafna kienet kollha intriċċi. Lura Malta fl-2000 issieħeb ma' Sliema sabiex sena wara Sforz il-ħolma jilgħab f'livell għoli iffirma fl-Ungerija ma' Vazas iżda lgħab biss logħba waħda wara li klabb falla finanzjarjament. Ġi lura Malta u lgħab ma' Naxxar u wara għal staġun wieħed ma' Valletta. Fl-2003 raġi telaq minn Malta biex laf fil-Bulgarija ma' Xernomore Varna iżda wara laf biss seba partiti u skurja gol wieħed reġġa ġi lura Malta u firma għat-tieni darba fil-karriera ma' Sliema tal-President Robert Arrigo. Sena wara raġi biddel il-klab tiegħu f'Malta u sieħeb ma' Marsa Xlokk fejn kellu staġun tajjeb ta' għandu l-iskurja 14 gol f'21 partita. Fil-bidu tal-istaġun 2005-2006 Arrigo reġa' iffirma lil Bugi għat-tielet darba u sena wara reġa' issieħeb ma' Marsa Xlokk. Bogdanovic tem l-istaġun 2006-2007 bħala l-aqwa skorja tal-kampjonat Premier f'Malta b'31 gol. Fl-istess staġun Marsa Xlokk rebħu l-unku kampjonat fl-istorja tagħhom. Fis-sajf tal-2007, l-istilla tal-kampjonat Malti tara l-Italja bil-ħsieb li jiffirma ma' klab f'dan il-pajjiż. Nżilt l-Italja biex nifirma ma' Foggia. U kien hemm il-kontratt pre-contat ma' Triestina, skont l-aġent Taljan li għalli dakinhar. Nżilt l-Italja u f'dak l-istess żmien ħarġet ir-regola ta' 19 fis-Serie B. Li ma jistax ikollok iktar minn 19 il-plejer. Barra mill klab tiegħek fis-sens ta' nursery u hekk. U jien Triestina kellhom xi 26 u ma sar xejn. Mill-Foġġa kont waġġajt. Mort hemm, għamilt il-medical test, għamilt ġiex trainings u waġġajt, ġbit il-groin. U sfortunatament ma sar xejn. Nżilt Malta, mort għand Kirill, staf rax, għamilt it-terapi sandu. Wara ħassejtni sew, kontinni xarej kważi bla klab. Ġiet nidi l-offerta ta' Cisco Roma, kien il-Serie C, 2, ċempel li Paolo Di Canio kien, u kien għalli biex niġi namil 7 xur, 6 xur, 7 xur miħaw, maċ għandu proġetti kbar bħala klab. Onestament, dak il-ħin ma tantx kelli xi għażla oħra, kelli għażla jew nifferma Malta, jew mur barra. U sakrifiċi kollha li għamilt fil-futbol, f'ħajat futbol. Derli li kien il-pass ġust li mmur C2, kont naf li mhux se jkun destinazzjon finali tiegħi, għax jien nemmen fija nnifsi u naf fejn is-sena sar. Ovvjament kien pass li kelli nagħmlu bil-fors biex noħroġ minn Malta. Ma' Cisco Roma fl-istess tim ta' Paolo Di Canio, Bogdanovic lab 16 il-partita u skurja 4 gowls. Madankollu, li jitmim l-istaġun sofra inġeri u telef l-aħħar 7 partiti tal-kampjonat. Il-klab xorta waħda offri l-kuntratt ġdid li jiżda rrifjuta għal ixtaq jilgħab f'livell ogħla ta' futbol. Kont free agent, kien ċapi li Daniel Bogdanovic, li bħala sejja assistant coach mal-Lokomotiv. U għalli speċi biex kien tix interessat li nifirma magħhom. Ovvjament kelli offerti oħra, kemm mill-Italja u kemm mill-Ġermanja. Imma jien ħsibt li r-raġunament tiegħi kien li l-Lokomotiv kienu jilgħbu UEFA Cup dak iż-żmien. U kampjonat Bulgaru segwit ħafna minn dak il-kampjonati madwar l-Ewropa bħall-Ġermaniż, bħall-Taljan stess, bħall-Ingliż. Jiġri players ma jkunux ħafna jisgħu ħafna flus, imma jkollhom players tajbin li ħanejdu timbieħ iktar faċli minn Bulgarija minn li xi dwa Italjana. U dik kienet l-għażla tiegħi. Mort hemm, firma ta' santejn. U ovvjament prestazzjonijiet tiegħi li kelli ma' Lokomotiv. Hekk iż-żmien Dusan Fitzel kien il-coach nazzjonali raġajjat li minn nazzjonal. U dak iż-żmien kont wieħed mill-aħjar players fil-Liga Bulgaru, votat mill-ġurnalisti u mill-opinjonisti insomma. U ġiddi l-offerta minn Barnsley. Ovvjament kien hemm kontatti b'ġiex klabs. Tlajt aħna dak iż-żmien kellna mini pre-season Lokomotiv għax fix-xi twejjaqa fil-kampjonat qabel silġ u affarijiet hekk. Tlajt nagħmel medical, għamilt tliet jiemgħu. Ovvjament fortunatament il-medical
ma kif suppost. Ġiex klab stemmu fuq ċifra. U l-lum ħajjet. Ma' Lokomotiv Sofija l-istess tim li darba lab magħhom Stefan Giglio lab 14 il-partita u skurja 2 gowls f'6 xhur. Nistaqsih kemm kien kruċjali l-ex coach ta' Floriana Danilo Doncic sabiex għamel qabż ta' kwalità fil-karriera tiegħu. Personalment kien kruċjali ħafna għalija, għax kieku ma ċempilli xhu ma kontx imur hemm. Kieku ma ċempilli xhu forsi llum minix jadħaw. Jiġifieri nista' ngħid li nirrigrazzjah għal dak li għamel. Ifhimek kien fil-futbol ħafna nies li mhumiex involuti fil-futbol ma jafuhomx dawn l-affarijiet imma sfortunatament illum fil-futbol jgħod ħafna minn taf. Mhux kemm minn tajjeb, għax jien hemm minn hemm plejers Maltin tajbin ħafna. Imma xorta Malta jibqgħu. Għandhom aġenti żbaljati biex ma jafux in-nies kif suppost. Sfortunatament dik hija ħajja tal-futbol. Kelli l-lak li naf in-nies kif suppost, kelli l-lak li naf ċertu nies fin tagħhom dal-aġent, skoċċiż li għandi bħalissa u ngħidu minn hemm il-karriera bdiet tiżviluppa. Fis-26 ta' Jannar ta' din is-sena, Bogdanovic issieħeb ma' Barnsley fil-League Championship fl-Ingilterra u firma kuntratt ta' sena u nofs. Il-manager tal-klab dak iż-żmien kien Simon Davy li emmen fil-potenzjal tal-attakkant internazzjonali Malti. Championship huwa kampjonat fiżiku ħafna. Ovvjament kulħadd jaf li minix xi mostru. Jien preferi nilgħab il-futbol milli niġġieled. Ovvjament kelli da xi ta' dubju fuq dik in-naħa, imma fil-debut tiegħi skorjat il-gowl, ħadtu plejer tal-logħba u ħassetni tajjeb, fis-sens l-ewwel step kienet tajba ħafna. U minn hemm sal-lum aħħarġ lura. Seba' tiegħi wara l-firma ta' Daniel ma' Barnsley issieħeb ukoll mal-klabb ta' Ditaiks Michael Mifsud sabiex għall-ewwel darba fl-istorja tal-futbol Malti żewġ plejers internazzjonali Maltin kienu qed jilagħbu fl-istess tim barrani. Mifsud kien iffirma b'self ma' Barnsley sal-aħħar ta' l-istaġun. Ovvjament Michael ġi xi ftit ġimgħat wara. Lagħbna flimkien, kellna season pożittiv it-tnelli aħna. Salvajna dak li kien lejn tal-klabb dak is-season. U fimni, kienu nur naħseb għalina Maltin li nilagħbu flimkien. U naħseb li anka u nispera li anka l-nies Maltin li kienu jarawna.